is-saħħa mentali. Kemm tgħin l-attività fiżika biex inti mhux tfejjaq, imma almenu titranquilla jew tinneutralizza is-saħħa mentali. Proset, kieku kelli nsaqsik, Karl, xi tħoss inti meta tagħmel żvok fil-ħajja, kieku għandek żvok. Tieħu pjaċir. Tieħu pjaċir. Tħossok sempliċi. Persuni jiddiskrivulek li pereżempju ikunu f'monotonija, il-monotonija toħloq ġieħ, jiena naf persuna illi hawn dejjem igorblu ġieħ fonqu. Ekku. Jgħidli kif insifer jgħaddili kollox. Ekku. U allura jkun ġej kollox probabbilment mill-moħħ. U jimxu ħafna ma' xulxin, jiġifieri l-istress fiżiku jikkawża stress mentali u bil-kontra. Ħansaqsikom oħra, kif tħossukom jekk toqrdu tajjeb u tqumu tajjeb? Aħjar. Le, mhux hekk, kitna. Ħansaqsikom ħafna aktar affarijiet milli forsi qomt ħażin. Ħansaqsikom kieku kellu dak li jkun li forsi jieħu ħafna mediċini, inaqqas jew jaqta' l-mediċini kif iħossu? Aħjar. Kif iħossu bniedem illi flok ma jmur kull ġimagħtej għand it-tabib ikollu jbżun jagħmel check-up biss darba kull 6 xhur, kif ħajħossu? Ferħan. Dak kull eżerċizzju. It-tobba ħafna minnhom jgħidulek kieku jeżisti. Dal-benefiċċji kollha tal-eżerċizzju ġo pillola waħda dik il-pillola tiswa l-belli liri. Kważi impossibbli tixtriha. Għax l-eżerċizzju qas għandu side effects, ħlif xi naqra tuħ tal-laħam. U ħlif forsi jista' jkun li waqajt u weġġajt naqra. Tant bieħ fih ir-riżultati illi inti ħadd gawdi f'ħajtek, ħatarhom bajnejk. Tajjeb ġifieri mhux biss fid-dera ta' ma ħatar anke kif joqgħodulek il-ħwejjeġ, il-konfidenza fik innifsek Karl tgħid jiena ddeċidejt illi pereżempju flok ma ħanieħu l-ħellu, ħanibda nagħżel il-frott, ħadħossok aħjar mill-ewwel. Differenti, Jekk inti tajtina żammejt kelmti illi flok ma nagħmel 8 sigħat bil-qiegħda biss, wara dawk it-8 sigħat imur nagħmel nofsi exercise, żammejta kelmti mela konfidenza fija nnifsi għax jien żammejt kelmti zitta. Il-famuża self-confidence ma tiġix għax tħares fil-mira u tgħid qed narani perfett għax ma wħadd fid-dinja perfett. Il-konfidenza tiġi li tħossok komdu int. Li tħossok komdu għax inti ikkommettejt ukoll għal xi ħaġa u qed iżżomm magħha qed jiena ħanagħmel ABC u qed nagħmilhom l-ABC mhux qed u iwa jew imbagħad nara jew xi darba ma bdejt nagħmilhom. Dak kull eżerċizzju.